#Power Within hija t-tema tal-kampanja Pink October Movember Malta 2024. Michelle Muscat, chairperson ta' The Marigold Foundation, irrimarkat li t-taraġ huwa simbolu kruċjali fil-kampanja ta' din is-sena li tħeġġeġ lil pubbliku biex isib il-poter fih danu biex jimxi l qudiem għal pass li jmiss. Il-messaġġ tagħna jibqa' wieħed dejjem edukattiv u li nqajmu kuxjenza dwar l-importanza li nidoħsib saħħitna, li nkunu nafu x'inhuma s-sinjali, s-sintomi, what to look out for, għad għandek ħafna u ħafna nies li ma li jisimgħu il-kelma kanċer jitwerru, jibżgħu, il-ħajja tagħhom tieqaf u lanqas biss ikomplu jisimgħu jgħidlek le ma rridx inkun naf. Din hija l-10 edizzjoni tal-kampanja qed tiffoka fuq 5 tipi ta' kanċer, tas-sider, dak ċervikali, tal-ovarji, tal-prostata u tat-testikoli. Dr. Danica Marmara, direttur tal-Cancer Care Pathways, qalet li kull sena jkun hemm mal-2300 każ ġdid ta' kanċer. Spjegat li 40% minnhom jistgħu jiġu evitati jekk wieħed ma jpejjibx, ma jixrobx, bdieta bilanċjata u bel-eżerċizzju fiżiku fost oħrajn. Irrimarkat li mir-riċerka joħroġ li terz biss tal-irġiel Maltin jiċċekkjaw lilhom infushom. Dr. Marmara qalet li meta l-kanċer jinqabad kmieni hemm ċans akbar li wieħed ifieq. Xhieda ta' dan hija Charmaine Gallia Triganza li saret taf li għandha kanċer waqt test ta' rutina. Qatt ma kellha sintomi. Importanti li nittestjaw, dik hija l-iktar ħaġa importanti, kull tip ta' kanċer, mhux il-kanċer tas-sider biss, imma kulħadd it-testijiet li għamlu jiena xi ħaġa li vera ddejjaqni hija illi nisma' nies jgħidu irċivejt littra biex imur nagħmel it-testijiet biex nagħmel appuntament u litteralment itwhom bis-sieq dal-affarijiet. Il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Bela saħaq fuq l-importanza li wieħed jagħmel it-testijiet sabiex il-kanċer jinqabad kmieni kemm jista' jkun. Tal-istess fema hija l-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono li fi stqarrija brabta ma' din il-kampanja ħeġġet lil poplu biex jirrikorri għas-servizzi ta' screenings provduti mill-awtoritajiet biex il-kanċer jinqabad mill-bidu u kmieni u tiżdied ir-rata ta' suċċess ta' fejqan.